Lama, intom li qegħdin tattendu l-erba, il-laqgħa tal-erba, tafu kif ninsabu mqanqlin bħala Knisja u qegħdin nippruvaw biex anke fil-evanġeliżmu tagħna, il-fatt li aħna nixtiequ li l-bxara tajba li aħna lqajna iwassluha b'kull mezz lil ħadd ieħor. Qegħdin nagħmlu ħafna minnha qegħdin involuti f'dan ix-xogħol, però nafu li hemm bżonn li wkoll niltaqgħu man-nies wiċċ imbuċċ u nkellmuhom u nitgħallmu kif inkellmuhom. Wadaqstant il-messaġġ li għandi mħejjalikom dalgħodu jiena semmejtu evanġeliżmu bis-siġil divin. Mhux kwalunkwe evanġeliżmu. Illum anke jekk tiftaħ television u nisimgħu rapporti ta' ħafna affarijiet qegħdin isiru f'isem Kristu. Ma jfissirx li huma aċċettabbli. Għana nixtiequ li dak li nagħmlu, bħalma qal l-Apostlu Pawlu qal jiena qed is-sisien bħala mastru bennej jaref, issa ħadd ieħor li jibni fuq irid joqgħod attent kif jibni fuq. Il għaliex Alla tittestja x-xogħol u l-ministeri ta' kull wieħed waħda minnha. U jekk ix-xogħol ma jkunx ta' kwalità, Pawlu jsejjaħlu qawwiet, kuxlief jew tiben, dan jinħaraq fil-ġudizzju. U ma rridux nkunu telliefa dakinhar meta nidhru quddiem il-mulej biex nirċievu il-kumpensa għax-xogħol li nkunu għamilna. U għalhekk evanġeliżmu bis-siġil divin. Evanġeliżmu li qegħdin nagħmluh u nafu li għandu l-approvazzjoni tagħha, li għandu l-barka tagħha. U hawnhekk fil-qari li rajna dalgħodu Pawlu li biqlubija qed jagħti x-xhieda tiegħu quddiem Sultan Agrippa u ħafna mill-kbarat miġmuwejn miegħu, Pawlu jagħtina dikjarazzjoni klassika, jagħtina biex nagħmlu kampjun kif għandu jsir l-evanġeliżmu. Kif għandu jsir l-evanġeliżmu? Ħanaraw minn vers 18 il quddiem. Ġesu Pawlu irrakkonta kif derlu u qallu li jiena se nibgħatek għand il-ġentili għand fost il-ġnus tad-dinja biex tiftħilhom għajnejhom. U diġà hija xi ħaġa sorprendenti. Ġesu qed jgħidlu int se tiftħilhom għajnejhom. Alla jogħġbu li juża lilna li aħna xejn ħlief trapp u rmiet dgħajfa fina nfusna, intelligenti kemm aħna intelligenti. Prattikament hija irrelevanti. Il-fattu illi Alla irid jixtieq juża lilna li diġà rċivejna l-maħfra. Diġà weġibna għal sejħa tal-Evanġelju sabiex aħna nfusna issa li ninsabu fis-saltna nkunu kapaċi nistiednu lil ħadd ieħor li għadu barra mis-saltna sabiex ukoll jidħol fis-saltna tagħna. U ċoe li jkun taħt il-kmand u t-treġija tas-Sultan ta' Snaten. Ħalli għallu jien qed nibagħtek ħalli tiftħilhom għajnejhom. Meta tiftaħ għajnejn xi ħadd ifisser li dak il-persuna jew jinsab fil-għama, jew jinsab ignorant, jew mhux konxju tal-realtà ta' madwaru. Meta jien ngħidlek ħaniftaħlek għajnejk fuq dil ħaġa, qed iwissik. Qiegħed nippreżentalek il-verità kif inhi. Jiena ħnibagħtek biex tiftħilhom għajnejhom. Ġemet in-nies kollha jaraw, m'aħniex qegħdin ngħidu għall-vista materjali. Il-bniedem, il-Bibbja tippreżentah bħala għami. Spiritwalment għami ma jifhimx, ma jarax, ma japprezzax ir-realtajiet kif ta' bil-ħaquma. Il-bniedem tant huwa għami illi jiffissa fuq affarijiet illi hu nnifsu jaf u jammetti li ħajspiċċaw u ħajgħaddu u jinsa jew warrab meħsibjietu realtajiet eterni. Infern, ġenna, ġudizzju u il-mewt personali tiegħu wkoll. Bl-evanġeliżmu meta aħna niltaqgħu man-nies wiċċ imwiċċ jew bid-diversi mezzi li qegħdin nużaw, x'qiegħed jiġri? Qegħdin nisfidaw l-għama illi Satana impona fuq
in-nies minħabba d-dnub tagħhom u qegħdin nisfidawhom biex jaraw ir-realtà. Biex tiftħilhom għajnejhom. Ir-realtà hija kif jispjega Pawlu f'waħda mill-littri tiegħu illi jekk il-Vanġelu tagħna huwa mistur, huwa motti ġifieri, huwa motti għal dawk li huma mitlufin. Kif araw Bibja kif qiegħda tiddeskrivi lin-nies li mhumiex Kristjani, huma mitlufin. Mitlufin bħal dak Liben, il-ħali li mar berbaq ġidu u kien qiegħed jgħix ħajja tal-mistħija, kellu bżonn illi jerġa' jmur lura f'dar missieru. Mitlufin bħal dik in-naġa li ġġerriet fuq l-għoljiet. Il-raj kellu jmur u jfittixha sakemm isiba. Jekk l-Evanġelju huwa mistur għal dawk li huma mitlufin li fosthom Alla ta' dinja li muwaħat li fix-xitan. Alla ta' dinja ema moħ dawk li ma jemnux biex id-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li huwa xbija tal-Alla ma jeddix fuqhom. L-Evanġelju huwa l-qawwa tal-Alla għaliex in-nies ma jirċevuhx illa għaliex huma qomja. Wieħed li huwa qami ma jafx fejn sejjer, ma jafx għandu bżonn, huwa patetiku. B'kuntrast, Ġesu lid-dixxipli tiegħu il dawk li diġà għarfuh darba qalilhom mberkin għajnejkom għax jaraw. U mberkin widnejkom għax jisimgħu. X'kuntrast. Dawk li jarfu lil Ġesu, dawk li ħadnuh personalment bħala il-Messija, bħala is-Salvatur tagħhom, dawn in-nies huma mberkin, il-bqija għadhom mitlufa. Għandna din il-persważjoni. Il-bieraħ ħija hawnhekk irrakkonta l-istorja dwar D.L. Moody, illi evanġelista famuż illi Alla użah biex jikkonvertu ħafna nies, kemm fl-Ewropa kif ukoll fl-Amerika. U darba meta jkun qegħdin ħejju għall-laqa, għalulu ma kif jirnexxilek illi tirbaħ daqshekk nies bl-Evanġelju. U għalilhom ejjew. U fetħa tieqa għat-triq u għalilhom x'intom taraw. U għallulu nies għaddejjin lawrin. Għallhom qed nara nies mitlufa. Dik ma niġi l-persważjoni illi bniedem mingħajr Kristu kif jgħid Pawlu fl-Efesin 2 vers 12. Huwa mingħajr tama, huwa barra mill-pattijiet ta' Iżrael, huwa mingħajr Alla, huwa ddestinat għall-infern. U jeħtieġ li sakemm għandna l-opportunità indawruhom lura, niftħulhom għajnejhom, nibdew biex nisfidawhom. Illi forsi semgħu b'ġenna, semgħu b'infern, però x'impatt ħallit din il-verità fihom? Bl-evanġeliżmu imbierek mill-Ispiritu Santu il-bniedem jibda biex jaraf, jibda biex jikkonoxxi. Pawlu jkompli jgħid hawnhekk li aħna ma x'għandrux lil nfusna, imma Ġesu Kristu bħala mulej. U aħna nfusna maħniex ħlief il-qaddija tagħkom għal Ġesu. Għax Alla. Illi fil-bidu ordna lid-dawl jiddim id-dlam idda fi qlubna biex idawwalna bit-tarif tal-glorja tal-Alla f'wiċċ Kristu. Hawnhekk għandna xi ħaġa vera sabiħa. Ġesu qed jgħid il-Pawlu ħanibatek biex tiftħilhom għajnejhom. U issa hawnhekk qed jgħid li huwa Alla li jiddi fil-qlub tan-nies biex idawwalhom bit-tarif tal-glorja tal-Alla f'wiċċ Kristu. Wara l-evanġeliżmu bis-siġil divin huwa evanġeliżmu fejn aħna ninsabu f'ħidma konġunta mal-Alla, xi ħaġa ta' bilħaq meraviljuża din. Illi Alla qed iseħibna miegħu biex flimkien Alla u aħna nirbħu l-erwieħ għalih. Ma nistgħux nagħmluha waħedna, Alla ddeċida li ma jagħmilix waħdu għalkemm seta' u għandu kull qawwa, Alla jrid juża lilna bħala reċipjenti notfa ħalli waslu t-tarif l-ewwel ħaġa biex tiftħilhom għajnejhom. U anke l-Kristjan, anke dak li diġà
għandu għajnej miftuħa, jeħtieġ illi aktar ma jgħaddi żmien, aktar ma jitgħallem, aktar għajnej jiddawlu. Aktar għajnej jiddawlu. Aħna nafu li hemm wieħed għandu vista tajba, vista eċċellenti, vista batuta. Kristjan kapaċi jara imma kemm qed jara. Jista' jkun Kristjan imma jekk m'għandux dan it-toqol fih, jekk m'għandux dan l-impenn biex bħalma Alla laħaq lilu, issa Alla jrid li juża lilu stess biex jilħaq ħadd ieħor. Jekk m'għandux din il-burden fih, allura għajnej ħadhom impeċċa. Mhuwiex qed jara r-realtà kif inhi. Efesin 1 vers 18 Pawlu jgħid li jien qed nitlob għalikom sabiex Alla jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni ħalli tarfuh sewwa. Ħalli jdawlilkom l-għajnejn ta' moħħkom biex tkunu tafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. Il-mitlufa huma għomja, il-Kristjan jara, però Alla qed iseħħlu biex jara aħjar. Biex ta' bilħaq il-verità iħaddimha fil-ħajja tiegħu. Mela, Pawlu għallu biex tiftilhom għajnejhom it-tieni ħaġa biex iduru mid-dlam mad-dawl u mid-dominju ta' Satana għal Alla. Bl-evanġeliżmu tagħna lin-nies qegħdin inġibuhom konxi li huma prattikament avolja forsi ma jamettuhiex qegħdin jaqdu lix-xitan. Huma l-sira tax-xitan. Jinsabu taħt it-tirannija ta' Alla ta' did-dinja illi jżommhom fil-għama tiegħu. U allura biex iduru mid-dlam mad-dawl. Din hija l-konverżjoni, meta nitkellmu dwar konverżjoni ġifieri li ddur lura u tissieħeb ma' Alla l-ħalqek. Aħna twelidna imbedi minnu, twelidna fl-apostasija u ċoe apparti mill-ħajja ta' Alla fina, bl-evanġeliżmu meta aħna naqsmu il-Vanġelu ma' ħadd ieħor, lin-nies qegħdin impoġġuhom fi crossroads, f'inkroċċi. Tinsabaw issa lilli ma ħatibqa' sejjer fit-triq il-wiesa, jew ħataqbad it-triq id-dejqa li twassal għal ħajja. Għal darb'oħra, il-Bibja ma tħallina f'ebda dubju illi il-bniedem mingħajr Kristu m'għandux futur u m'għandux tama. Efesin 2:2 jgħid illi fid-dnubiet u fil-ħtijiet tagħkom intom darba imxejtu fl-modi skont il-mixja tad-dinja, skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajr. Għal darb'oħra Pawlu qed jgħid illi l-influenza illi tiddomina fuq in-nies mitlufa huma fil-waqt li jiftaħlu huma ħielsa u li kapaċi jagħmlu jridu li jfettlilhom, fir-realtà qed jaqdu lix-xitan. Imxejtu skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajru x-xitan ġifieri l-ispirtu li issa qiegħed jopera jew qiegħed jaħdem fuliet id-diżubbidjenza. U li id-diżubbidjenza huma dawk in-nies illi mhumiex jobduh il-Alla. Mhumiex jobdu r-rieda tiegħu illi jafuha fil-kuxjenza tagħhom, apparti li qiegħda fil-Bibja, imma jafuha fil-kuxjenza tagħhom u mhumiex jobduh fil-fatt illi Alla bagħat salvataġġ, bagħat lill-ibnu stess bħala l-ħellies tal-bnedmin huma għadhom qegħdin warbuh. Kull darba li n-nies minn għandna jisimgħu il-messaġġ tas-salvazzjoni, kull darba qed impoġġuhom x'se tagħmel issa? X'se tagħmel? Biex iduru mid-dlam għad-dawl u mid-dominju ta' Satana lejn Alla. Meta aħna nipproklamaw jew taqsam b'mod informali wiċċ imwiċċ ma' ħadd ieħor l-Evanġelju qiegħed turi illi saret tpattija għad-dnub. It-tpattija saret, storikament seħħet fuq il-Kalvarju. U Alla jilqa' fih danu l-dawk illi permezz ta' Kristu iduru lejh. L-Apostlu Pawlu fil-Kolossin jgħid hekk. Jgħid li Alla ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Għal darb'oħra naraw l-istess ħaġa vera.
Fil-waqt li Ġesu qed jibgħat il-Pawlu biex iduru midla mad-dawl, hawnhekk Pawlu nnifsu qed jgħid illi huwa Alla li ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-salta ta' Ibnu l-Maħbub. Dan huwa x-xogħol tiegħu permezz tagħna. Ix-xogħol tiegħu. Bl-istrumentalità umana illi Alla joġbu illi juża. Iddaħħalna fis-salta ta' Ibnu l-Maħbub li fih għandna il-fidwa b'demmu il-maħfra wkoll tat-tnubiet. L-evanġeliżmu jwassal sabiex il-bniedem ikun maħfur. Ħafna drabi n-nies kif jitkellmu dwar il-maħfra tal-Alla iġibuha bħalli kieku Alla huwa obbligat li jaħfer. U jekk ma jaħfirx il kulħadd allura hemm ħtija f'Alla. Le. Il-bniedem fil-viltà u fit-tostaġni u fir-ribelljoni tiegħu ipoġġi jipprova jwikki l-ħtija tiegħu fuq Alla l-imbierek u jpenġi bħalli kieku Alla minnu jonqos li jaħfer lili. Fir-realtà, Alla qed jibaddal messaġġ ta' tama. Il-dinja li tinsab f'rovina ta' dnub u fil-kundanna, però il-messaġġ tal-Evanġelju fih kmand. Duru lejja u kunu salvati truf kollha tal-art. Iva vera hija xi ħaġa ċelebrata fl-Iskrittura li Alla ta' bilħaq jaħfer. Alla realment jaħfer lil dawk li jduru lejh. Il-dawk illi permezz ta' Kristu l-uniku medjatur fiduċja fih iduru lejn Alla. Għalhekk hawnhekk jgħid illi fih fi Kristu għandna il-fidwa b'demmu il-maħfra wkoll tad-dnubiet. Jekk induru għal kummissjoni li ta' Ġesu lil Pawlu għallu wkoll illi mela biex idur midla mad-dawl sabiex jirċievu il-maħfra tad-dnubiet. Appuntu, mingħajr konverżjoni, mingħajr dawrin lura li Alla, m'hemmx maħfra. M'hemmx maħfra. Appena wieħed idur iva jirċievi il-maħfra tad-dnubiet. U x'maħfra hi? Hija maħfra reali, hija maħfra kompluta. Mhux kif jaħsbu ħafna nies li Alla jaħfirlek bl-imnut, jaħfirlek ftit, Alla jaħfirlek kompletament. Bih bi Kristu. Alla isalva l-kollox il-dawk li bih jersqu lejn Alla. Peress li huwa dejjem ħaj biex jinterċiedi għalihom. Il-maħfra tal-Alla hija kompluta. Fl-istess ktieb ittra l-Kolossin kapitlu 2 vers 12, Pawlu jgħid li aħna l-fidili, aħna li diġà minna, aħna mitfunin miegħu bil-magħmudija li fija intom ukoll omtu permezz tiegħu, omtu miegħu permezz tal-fidi fil-ħawwa tal-Alla li qajmu mill-imwiet u lilkom billi darba kontu mejtin fid-dnubietkom. Alla tagħkom il-ħajja flimkien miegħu u ħafrilkom id-dnubiet kollha. Bir-raġun aħna nitkellmu dwar l-Evanġelju, il-bxara tajba, hija bxara fantastika, hija bxara ma titwemmenx, hija bxara li lin mill-komprensjoni umana. Kif Alla jaħfer darba għal dejjem kompletament, jikkanċella d-dejn kollu kemm hu ta' dawk illi permezz ta' Kristu iduru lejh. Meta Pawlu jagħmel summary, ġifieri jiġbor fil-qosor l-essenzjal tal-Evanġelju fit-2 Korintin 5 vers 20 jgħid illi aħna ambaxxaturi ta' Kristu. Meta inti qiegħed taqsam l-Evanġelju ma' ħadd ieħor, inti ambaxxatur. Issa l-ambaxxaturi aħna nistmawhom bħala nista' preġju. Illi jekk għandna l-ambaxxatur Malti fin New York qed jirrappreżenta lil Malta dak, lilna l-koll fin New York. Kull Kristjan huwa ambaxxatur li qiegħed jirrappreżenta lil Sidu qiegħed iwassal ukoll messaġġ mingħand Sidu. Aħna ambaxxaturi ta' Kristu. Qisu Alla qed jitlobkom bil-ħniena jew qed jappellalkom permezz tagħna nitolbukom f'ġeħ Kristu tħabbu mal-Alla jew kunu rikonċiljati mal-Alla. Tibqgħux miġġildin miegħu.
tibqgħux miksurin miegħu. Għax lil dak li ma raf ebda dnub, Alla għamlu biex ikun dnub għalina. Il-Ġesu il-perfett, il-qaddis talla, l-uniku bniedem illi jgħix ħajja perfetta mill-bidu sa tmiem mingħajr ebda jew liċken falliment. Alla għamlu biex ikun dnub għalina. Alla poġġa id-dnub ta' niesu fuq Ġesu Kristu. Meta Ġesu kien mistuf fuq is-salib kien qed iġorr dnubijiet tagħna. Daħal responsabbli hu għalihom. Palma qal Ġwan il-Battista. Araw għal-ħaruf tal-Alla dalu li ineħħi u iġorr id-dnub tad-dinja. Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru il-ġustizzja tal-Alla fih. Jiġifieri insiru sewwa mal-Alla permezz tiegħu. Alla jiddikjarana ġusti darba għal dejjem permezz tiegħu, bil-merti tiegħu. Dan huwa l-Evanġelju illi Pawlu kien mqabbad biex ixandar li attwalment xandru u li issa huwa imħolli bil-miktub biex aħna nxandru l-istess Vanġelu lill-ġenerazzjoni tagħna illum. Jirċievu l-maħfra ta' dnubiet. Iva. Però il-konsegwenza jew ir-riżultati tal-Evanġelu ma jaqfux hemmhekk. Ikompli jgħidlu u post fost dawk li ma mqazzin bil-fidi fiha. X'hawnhekk meta aħna nxandru maħfra sħiħa bil-mert ta' Kristu, ġifieri il-fatt li Kristu miet fuq is-salib u kien mitfun u kien irxuxtat, hemm hija raġuni għal Alla jaħfrinna u jaħfrinna kompletament. Ma xi wħud jgħidu ma jekk Alla jaħfrinna, ma nista' nibqa' ngħix fid-dnub u nagħmel li rrid. Żomm, fl-istess sentenza ġo qed jgħidlu sabiex jirċievu l-maħfra d-dnubiet u post fost dawk imqazzin bil-fidi fija. L-Evanġelu huwa tant grandjuż, huwa tant superb illi Alla meta jitratta miegħek mhux nofs leħja, mhux parzjalment, imma kompletament. Apparti il-maħfra, Alla jrid li tkun imqaddes bil-fidi fi Kristu. Il-fiduċja tagħna fi Kristu, il-fatt li aħna qegħdin niddependu fuqu u qegħdin nħarsu lejh, marbutin miegħu, Alla jaraf iqaddisna. U ċoe, il-vizzijiet ta' qabel jibdew jinxfu u jitbielu u minflokhom fil-ġnien ta' ruħna Alla jibda jħawwel u jikkoltiva dak il-virtujiet sbieħ li Pawlu jsejħilhom, il-frott tal-Ispirtu, l-mħabba, l-ferħ, is-sliem, it-tjieba, il-ġenerożità, il-manswitudni, ir-rasna fuq nafusna, il-fedeltà, it-tjieba, dal-affarijiet. Alla meta jaqbad bniedem jibdlu radikalment. Mhux sempliċement jiddikjaraħ ġust, dik diġà hija barka fenomenali, imma wkoll jaqazzu, jgħalmu biex jgħix għalih. Kull minnu maħfur huwa ċertament illiberat mill-kundanna. Għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li ma fi Kristu Ġesu, għax il-liġi tal-ħajja fi Kristu Ġesu liberatek mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Dak huwa fatt li aħna nistru fuq. L-istess ħaġa min jagħmel fi Kristu huwa ġustifikat. Ruman 5:1. Għalhekk issa billi intom ġustifikati bil-fidi għandna s-sliem ma' Alla. Aħna paċi m'Alla. Paċi m'Alla, ma għadniex id-dewa tiegħu. Kif? Permezz tal-fidi tagħna fi Kristu. Ma mhux hekk biss nerġa' ngħid. Dawn in-nies li huma ġustifikati u meħlusin minn kull kundanna issa huma Alla għamilhom l-amara tal-Ispirtu tiegħu. L-Ispirtu tiegħu jammar f'kull wieħed min uliedu. F'kull wieħed min uliedu. Qatt immeditajt, qatt ħsibt fuq din lotja inkalkolabbli li Alla tagħna. Alla biex aħna noġbuh tagħna l-aqwa riżors lill-Ispirtu qaddis tiegħu biex jammar fina, biex ikun magħna għal dejjem. X'inhu? Ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispirtu Santu li qed fikom, li għandkom mingħand Alla u li intom m'intomx ta' konfuskom. Mill-mument li l-bniedem jikkonverti m'għadux tiegħu innifsu. Qabel ta' min kien? Qabel ma kien tiegħu innifsu. Qabel kien il-pupazz tax-xitan.
Issa minn il-sira tad-dnub Alla irid jagħmilna il-sira tiegħu, għaddejja tiegħu. Ma tkomx aktar tagħkom infuskom. Bdilna il-proprjetarju, bdilna s-sit. Bir-raġun aħna lil Ġesu nsejħulu sit. U Ġesu qal sewwa tagħmlu li sejħuli hekk. Sewwa tagħmlu għax hekk jien. Pawlu jkompli jgħid, u intom mixtrijin bi prezz. Għal darba Pawlu qed jenfasizza illi aħna maħniex, we don't belong to ourselves. Ma tistax tgħid jien nappartini għal Sidi Ġesu. Mixtri bi prezz. Id-dem li xxarat fuq il-Kalvarju dak kien il-prezz biex jien insir ġebla ħajja fit-tempju illi Alla qed jibni għalih innifsu. Biex jien insir wild adottiv tiegħu. Intom mixtrin bi prezz, meta tkun dwar fidwa, jien mifdi, x'jiġifieri jien mifdi. Alla ħallas prezz biex ikun riskattat, biex ikun meħlus mis-suq, mill-jasar tad-dnub. U biex ikun kapaċi ngħix għalih. Mixtrin bi prezz għalhekk, mi. Il-fatt li jiena mixtri bi prezz, x'inhi l-konsegwenza? X'ħaj jirriżulta minn da? Għalhekk. U allura igglorifikaw l-Alla f'ġisimkom u fl-ispirtu tagħkom li huma tal-Alla. Ir-ruħ u l-ġisem tagħna huma tal-Alla. Meta nitkellmu dwar salvazzjoni, jiġifieri Alla ħadna, ġabarna għalih innifsu biex inkunu tiegħu. Ġustifikati iva. Issa sirna l-għamar tal-Ispiritu Santu mamdin bih. Ġesu enfasizza ħafna, anzi, Ġwan il-Battista, meta xanda lil Ġesu. Għalilhom jiena għamilkom bl-ilma, imma waraj ġej wieħed li waqgħu minni, u se għamilkom bl-Ispiritu Santu. U infatti ekku. Ekku f'Pentekoste il-Knisja kienet mamda bl-Ispiritu Santu u kull Kristjan, kull min idulen Kristu jamdu bl-Ispiritu tiegħu, jagħtih l-abilità, il-qawwa biex ikun kapaċi jgħix għalih. Għaldaqstant ukoll kull min jikkonverti biex ikun separat mid-dinja. Ifhmuni tajjeb hawnhekk. Aħna qegħdin ngħixu fid-dinja u qegħdin mill-bqija Alla jrida li tħaltu mal-bqija tan-nies jekk inti fuq il-post tax-xogħol ma' n-nies qed tagħmilha. Jew jekk inti ħadd tmur tixtri ma' n-nies qed tagħmilha. Però maħniex tad-dinja, ma nappartenux tad-dinja. Separati mid-dinja moralment, jiġifieri lesti f'kull każ illi ma nissieħbux ma' proġetti jew pjanijiet jew entrapriżi li huma midimba kontra Alla. Meta tgħid separazzjoni tal-Kristjan ifisser illi jien issa mqaddes għal Alla. U allura m'għandix għalfejn nibqa' naffeċ fil-ħmieġ morali ta' din id-dinja. Il-Kristjan li konverta wkoll kapaċi jgħix għal Alla u għas-sebħ tiegħu. U dan huwa il-għan ta' ħajjitna mhux vera. Il-bieraħ kelli okkażjoni li tkellem ma' mara pjuttost anzjana kienet u saqsajta direttament. Sinjura, ħansaqsik mistoqsija, għajtli. Għedtila x'taħseb li huwa l-iskop ta' ħajtek? U ma damitx nof sekonda biex weġbitni, għaltli xejn. Għedtila x'jiġifieri? Għedtila għaliex għedtex? Għaltli xejn. Għaltli. U ximbqajt nfistrilha l-mistoqsija tiegħi, kull darba tgħidli xejn. Bqajt inkellimha u bil-mod il-mara saret reliġjuża. Li tajt li vera, il-fatt li n-nies kapaċi fil-waqt li jafu veritajiet. Dak il-veritajiet ma jaffettwahom xejn fil-ħajja ta' kuljum. Ma jaffettwahom xejn. Illi hija traċedja, hija ħasra. Kif għandek nies illi jgħixu sa 80 sena u m'għandhomx idea, m'għandhomx ħiel għalfejn ġew fid-dinja. Bl-evanġeliżmu qegħdin ngħidulhom illi hemm skop għal min tgħix u għal xiex tgħix.
L-ewwel Pietru, kapitlu 2 vers 5. Pietru jgħidilna li intom ukoll bħala ġebel ħaj qed jindirizza lill-Kristjani hawnhekk. Intom mibnijin bini spiritwali bħala saċerdozju qaddis biex toffru sakrifiċċji spiritwali li jogħġbu l-Alla b'Ġesu Kristu. U ċoħe, kwalunkwe ħaġa li nagħmlu, kapaċi nagħmluha jekk hija qatt ta' karità, jekk huwa qatt ta' ħniena, nagħmluh bħala sakrifiċċju spiritwali li jogħġob il-Alla. Għalfejn, x'inhu l-iskop ta' ħajjitna? Biex ngħix għall-Alla, biex ngawdih, biex nigglorifikah. Aktar tard l-istess Apostlu Pietru jgħid illi d-doni fostna li Alla tagħna jekk xi ħadd jitkellem ħajitkellem qisu bi kliem Alla, jekk xi ħadd jaqdi ħajamel dan bis-seta li ta' Alla biex f'kollox ikun glorifikat Alla b'Ġesu Kristu. Dak huwa l-iskop ta' ħajjitna. Illi bl-abbiltajiet li tara aħna nservuh bi gratitudni sabiex Alla jkun imsebbaħ, biex Alla jkollu fama tajba fost il-soċjetà illi fija ngħixu. Mela, sabiex jirċievu l-maħfra dnubiet u post fost dawk imqazzin bil-fidi fija, notaw post. Kull Kristjan isib postu fost dawk imqazzin. Il-Kristjan ma jgħix waħdu. Impossibbli jgħix waħdu l-Kristjan. Ġesu jrid li jkun bħal naġa fil-merla, bħal ġebla fil-binja, bħal membru fil-familja, bħal fera fid-dilja. Id-dilja għandha ħafna frijej. Il-Kristjan jgħix f'kelma waħda, f'xirka mal-qaddisin, f'xirka ma' nies fidili oħra, ma' mdin bl-istess spiritu sabiex bih ukoll iservu lill-Alla. Ġifieri l-evanġeliżmu bis-siġil divin, evanġeliżmu li jogħġob lill-Alla, huwa evanġeliżmu illi mhux biss dak li jkun jgħidlek naċċetta u ma tarax bajnek iżjed. Ma jaċċetta u jissieħeb mal-aħwa l-oħra sabiex magħhom u blajnuna ta' xulxin nissaħħu fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba tagħna lejn Alla u lejn il-proxmu. L-Apostlu Pawlu ikompli fl-Atti 26 jgħid illi jiena allura Sultan Agrippa ma bqajtx diżubbidjenti għad-dera jew għall-viżjoni tas-sema. X'kelma din. Ma kontx diżubbidjenti għall-viżjoni tas-sema. Mindu Pawlu iddawwar lejn Alla. Kien sejjer waqt il-vjaġġ tiegħu lejn Damasku biex jagħmel ħsara lill-Kristjani, jalaqhom fil-ħabsijiet, jarresthom, eċċetera. Meta kien sejjer kien għadu ta' Alla. Meta ġie lura kien ħabib ma' Alla. U jgħid li jien ma kontx diżubbidjenti. Għalfejn taħsbu li jgħid hekk? Għal-fatt li ħafna Kristjani huma diżubbidjenti. Huma diżubbidjenti. Jafu x'inhuma l-stakes, jafu x'inhu involut, jafu li hemm ġenna u infern. Jafu bir-responsabilità tagħhom illi jgħaddu l-messaġġ il ħadd ieħor u jagħtuhom tama. U jistidnuhom biex iduru li Alla. U huma diżubbidjenti. Hija xi ħaġa terribbli meta taħsibha din. Terribbli. Pawlu għalhekk jgħid jien ma kontx diżubbidjenti. Minn dakinhar li Kristu derlu ma kienx diżubbidjenti. L-istess ħaġa jgħid fil-Rumani 1 vers 16 għax jien ma nistħix mill-Evanġel ta' Kristu. Għalfejn jgħid hekk? Ma nistħix. Għalfejn ma jgħidx jiena gburi bl-Evanġel ta' Kristu. Jien ma nistħix għax ħafna Kristjani jistħu mill-Evanġelju. Jistħu. Huma salvati bih. Għandhom il-maħfra minn Alla, però huma grixtin wisq, beżanin, timidi, kodardi, fejn jaslu biex iwasslu il-Vanġelu bħalma ħadd ieħor indenja illi iwasslu lilhom. Jien ma nistgħix mill-Evanġelu ta' Kristu. Għax huwa l-qawwa ta' Alla, jekk taħseb l-Evanġelu huwa irrelevanti għall-ġurnata tal-lum, fejn ħadd ma jaf Alla, aktar u aktar hemm bżonn l-Evanġelju. Aktar u aktar. U l-qawwa ta' Alla s-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu.
ludi jew Grieg. U min hu? Intelligenti jew ignorant. Iswed jew abjad. Klandestin jew ċittadin Malti. U min hu? Għandu bżonn li jisma'. Pawlu għaraf jiddedika ħajtu għalih. Tgħid li ma jiena għandi l-ġob u għandi l-familja mit-talba werf, anki jiena, kollha kemm aħna. Pawlu kien maħtur apostlu u jservi ta' mudell għalina. All right, ma nistgħux nivvjaġġaw, nsifru u forsi għasanna l-abbiltà li nippritkaw kif jippritkaw. Però kollha kemm aħna għandna l-għalqa, għandna l-isfera fejn Alla jridna naħdmu. Issa tkun jekk inti nanna għandek neputija illi biex tgħallimha il-ħwejjeġ elementari dwar Alla u s-salvazzjoni, jew għandek il-uliedek, jew għandek il-sħabek fuq post tax-xogħol, kollha kemm aħna għandna ċirku ta' nies illi nistgħu nilħquhom. Illi nistgħu inħajruhom, nistidnuhom. Dak iċ-ċirku ovvjament irid jitwessa'. Irid jitwessa'. Pawlu qal aħna irċivejna grazzja u appostolat għall-ubbidjenza tal-fidi fost il-ġnus kollha. Fost il-ġnus kollha. Pawlu kellu dik l-ambizzjoni illi imur, kellu anke l-ambizzjoni li jmur Ruma u xtaq imur kon Spanja. Beda minn Ġerusalem minn Damasku. Rrid jaqsam il-Mediterran 2000 mil il-bot rrid imur. 2000 mil. U aħna għandna pajjiż 20 mil fih. U maħniex lesti, u maħniex kommessi biex nwasslu l-Evanġelu tal-Grazza tal-Alla lil dawn in-nies. Pawlu jispiċċa biex jgħid quddiem is-Sultan Agrippa. Jgħidlu għalhekk jiena bdejt inxanda l-ewwel dawk li kienu f'Damasku. Konverta f'Damasku? Fejn xala? F'Damasku. Hemmhekk. Bdejt f'Damasku u f'Ġerusalem u fl-artijiet kollha tal-Ludija u mbagħad lill-Ġentili illi jeħtieġ jindmu u jerġgħu lejn Alla jew jerġgħu jduru lejn Alla u jagħmlu emejjel li jixirqu lill-indiema. Ara ma taħsibx l-aħwa illi billi għandna pajjiż illi għandu l-isem ta' Nisrani. Illi n-nies se jiskappaw il-ġudizzju tal-Alla. Pawlu jgħid li dawk li jdur Alla jeħtieġ li jipprattikaw opri denji tal-indiema. Jiġri jagħtu prova tagħhom fushom illi huma verament sobbihom id-dnub, verament iddispjaċihom, mhux bid-dmuħ, mhux bil-żien, ma bl-opri illi jixirqu lill-indiema u ċoħe li dawn in-nies jitalmu jħobbu l-puxma tagħhom, jitalmu jaħfru, jitalmu jkunu ħanina, jitalmu jgħixu għal Alla. Is-salvazzjoni hija bi grazzja, ċertament. Ma ħaqqinniex. Hija permezz tal-fidi biss fi Kristu waħdu. Mingħajr opri. Mingħajr ebda ħaġa li tagħmel inti. La bil-magħmudija, la bħaġa, la b'xejn. B'xejn li huwa uman. Hija biss maqluqa għalina bil-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Frattant, il-persuna milħuqa bil-grazzja tagħti prova, tagħti evidenza. U ma tistax ma tagħtix għax l-Ispiritu tal-Alla jaħdem fil-qalb ta' dak il-persuna sabiex jintwera li hu verament jinsab fis-salta tal-Alla. Li hu verament jinsab werriet tas-saltna tal-Alla. Dana bħal kollha kemm aħna għandna ħsibijiet sbieħ u titkellem ma titkellem. Min ma biex miegħek illi tajjeb li tħobb u tajjeb li taħfer. Ja fil-kuxjenza ta' kulħadd mhux vera. Il-ħsibijiet u l-veritajiet li għandna però jien ħanxabbahom ma' żgħar ta' siġra fir-rebbija. Siġra fir-rebbija hija miżowda wart, vera? Wart żgħar nwar se jaħlu li trid. Se jaħlu li trid. X'jiġri minn dak iż-żgħar ħafna minnu jaqa' mal-art
huma jiswa għal xejn. Sabiħ, impressjonanti, attraenti, il-ftit li jżomma s-siġra u jimmatura jisir frotta, sabiħa u missjura. Ekku koll ħsibijiet tagħna, ekku koll il-verità li inti tajt li temmen. Il-verità li temmen. Trid issajjara. Trid timmatura fik. U dan huwa il-differenza bejn wieħed konvertit u liħor mhux. Wieħed li mhuwiex konvertit qabli jaf daqshekk jew aktar minnek x'tajt il-Bibbja. Jista' jkun ukoll aktar minnek. U jaf xejn fil-Bibbja u ħafna nies hekk huma, però huma ħsibiet tagħhom bħal dak iż-żgħar illi eventwalment ma jisma' xejn. Il-bniedem konvertit mhux biss jaf il-verità, ma l-verità jħaddimha fih. Jħaddimha fih meta ngħidu fidi, mhux biss li għandek it-tarif, mhux biss taf li Ġesu twieled mill-Verġni Marija u l-ewwel miraklu tiegħu kien li qaleb ilma fl-inbit u li kien tradut minn Ġuda u der quddiem Pilatu u mit fuq il-Kalvarju, kollha fatti. Kollha fatti. U min ma jafhomx dawn. Iva, il-fidi hemm bżonn tkun informata, hemm bżonn tat-tarif. Qiegħed fil-Bibbja. Hemm bżonnu tat-tarif. U hemm bżonn ukoll taqbel miegħu dat-tarif. Mhux sta għalik, m'għandek ebda dritt illi iżżid jew tnaqqas miegħu. Jekk il-Bibbja tgħid li l-infern huwa l-eternità, tista' tippilla kemm trid. Għax il-Bibbja hekk tgħallem dawn imorru fil-ħajja dejjem, iżda il-mitlufin għal kastik ta' dejjem. Mela, li nafu l-verità, li naqblu mal-verità kif urrijinna Alla, immissa l-iktar importanti. Dik il-verità inkunu rridu li nobduha. U hawn li tagħmel differenza bejn wieħed konvertit u li mhux. Jew Kristjan ta' vera, jew Kristjan ta' parsi. Illi wieħed ikollu fiduċja fi Kristu, illi jkun lest, illi ħajtu ifassala jew aħjar, jagħti is-sovranità lil Kristu li diġà huwa s-sid sovran sabiex isawwarlu ħajtu kif iridu skont ir-rieda tiegħu. Kollha kemm aħna dorna lejn Kristu. Jalla dorna b'dan it-tip ta' evanġeliżmu. L-importanza tal-fiduċja esklusiva tagħna fi Kristu, l-importanza tal-indiema u jalla wkoll il-kuntatti li konna ma' ħaddieħor nippreżentawlhom dan it-tip ta' Evanġelu. Sabiex ikollna il-siġill ta' Alla fuq il-ħidma u l-ministeru tagħna. Sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now